Take Two tixtieq tirringrazzja lil Hansa Wines and Spirits, onlineintimates.com, Nokla, Customize Nation, Snow White Meat and Poultry Market, Eden Cinemas, Fior di Vita, OK Home, CMYK. Hello kulħadd, illum huwa programm verament speċjali għax Abigail tikol il-ġobon u għalhekk xi ħadd ħajkun jista' jgħid kelma fl-aħħar. Imla ħalqek Abi kompli titkellimx bħalqek miftuħ Abigail. Aw mimli, sorry. Kif tista' ma titkellem fl-ewwel? Għax tant jina nfixkel għax ma sax nemmen li llum ħajnex nitkellem, ġabdejt inħawwad. Tajt jaqlaw li fuq YouTube. Mhux U ovvja. fuq TikTok. Il-ħin kollu ma tħalli tħallix. ħadd jgħid kelma. Thank you. Ara jina llum qed nagħmel effort biex noqgħod kwiet u U nitkellem. Mirjam jisimha qalt li għażista nilabxar, allura loħan sejn. Il-Mirjam mhux tagħmel. Rajtix Mirjam hi. Illum għandna ġiex tfajlit verament gustużi magħna. Gustużi. Sbieħ. Imma sbieħ. Imma jien għandi tfajler, noqgħod attent. Le. Bravissimi. Eżatt. Imma le sekonda. You start. Mela, ħanibdew. Bit-talent. Le. Bl-intelligenza. Nista' ngħid dak li kont se Kieku ngħid. għaw ġiex irġiel, kieku tajtaw ġiex irġiel sbieħ. Mela, illum għandna Għajt magħna il-verità. ġiex irġiel vera sbieħ, jitrenjaw il-ħin kollu, bravissimi, ġiex attriċi żgħar promettenti ħafna, ħdimna ftit magħhom u hekk alla jitħanaħmu ħafna iktar. Sewwa ġifieri guys. Plus li qiegħed imdawwal bi tliet nisa u jekk qed tasbu qed nieħu gost insewwa. Nibda waħda. Għax waħda minnhom avukat! Di. U l-oħra ma nafx li ma redhead. U mbagħad hemm Abigail. Ġifieri ħanaraw. Mela, Klara. Yes. Kif għatta għadha kemm laħqet? Dottoressa, Dottoressa Xiberras. Yes. Awċija. Yes. I love her accent. Iva għandha accent verament partikolari. With cute u sexy. Sekonda, mbagħad jiena l-Klara smajta tagħmel Shakespeare. Oh my God. Bl-Ingliż. Brava. U belħet il-kulħadd. Attriċi. Versatile as hell u tkanta. Inti musical theatre u xejn? Jien musical That's your theatre. speciality. Mixħuta l-iktar, Eżatt. So dik kienet out of my comfort zone. Fantastic. You're so talented. Yes. Thank you. White or red wine? Nieħdu white għal-assaj. Yes, white. Anka jien. Waħda mill-iktar tfajliet talented li naf, onestament, Klara, vera. U I love working with you. Thank you. Vera, u disciplinata, u nuħu bazz naħdem miegħek u iġri nerġa' naħdem miegħek. Honestament. Għad bikini diġa. Vera, onestament. Ma nibdewx guys, ma nibdewx bil-biki, please. Isma kif ma nix napkins fuq il-mejda, Aiden, ma nix napkins għal-pletter ta' tnajt. Ja, ħallini ħannati kompliment. Sewa tagħmel. Basta ma tħallix il-ħadd jitkellem imbagħad jint Carlos. Eżatt, koll titkellem fuqi. Tifhmu għaliex qed ngħid għandna avukat fuq il-mejda, avukat awġi għandna fuq il-mejda. Taf xejnu. Mela guys, Mandy wkoll attriċi bravissima, Mandy l-ispeċjalità tagħha il-karattri komiċi li tagħmel. Mandy hija persuna inkredibbli u qed ngħidlek f'wiċċek u għattilek diġà. Toħloq karattri verament tajbin. Well developed. Kittiba tajba. U kittiba bravissima wkoll. U poeta, issa poeta fil-fatt issegwu il-poeżija tagħha fuq social media, TikTok, Instagram, kollox. Ma konċ ċerti kux fuq wieħed minnhom jew. Eżatt, kullimkien fuq is-social media tagħha guys, she's writing incredible poetry bil-Malti. Mela guys, nibdew jew. Nibdew. Qassam il-karti Ejja jiena. Carlos, qassam. Issa jien għandi hekk, għandi kurzità ma' dottore. dat-tnej, għax dat-tnej. Narom, kuti. Fuq. Kuti. Arbin minn ta' Kuti l-ostra kuti. Minn da rolling, is-signorina ma tantx deret kuta. Jiena kwieta. Impressive. Ħafna. Jiena u inti taf li ħadd nfakkarilek dik ħajtek kollek bat miesa irid intik lura speċi. Ejwa, ħej. Rikambjare il-favori speċi. Din it keeps biting me. Oh, it's gonna keep biting. Isma jena għamlu t-cheers laħan jdu l-verita u sa Yes. dan istant nitfaw is-sigla. Yes. Cheers. Cheers. Carlos, ma mitlix cheers. Ma jistax, Mux xogħol ħida. Dottoressa, ma darax. Il-ħot kollha li ħansaqsihom le mhux vera. Għandu waħda ħotta li waħda ħotta li. Mela, irringrazzja l-sponsors, Mela, Carlos. biex nibda bil-ingrazzja l-sponsors il-ħansa ta' dan l-imbit verament tajb, dan huwa imbit jismu Punamu, għandna il-red huwa Pinot Noir u il-white
minna li Sauvignon Blanc. Sewa dan huwa mbit ta' New Zealand fil-fatt Punamu hija tip ta' ġebla ħadra lil Maori il-nativi ta' New Zealand kienu jagħmlu il-ġojelli minnha. Ħanibda jien. U nixtieq nirringrazzjaw ukoll guys għandna pletter hawnhekk minant Fior di Vita. Fior di Vita. Ħansa konġenet. Edda, Fior di Vita, għanna... Thank you, Fior di Vita. You made the podcast then. Oh, guys, minn duġi dal-istra pletter taf kemmet niklu. Ġobbon. Apparti ġaħi, meta minna l-pletter l-ewel darba għadna l-istrina, ma nispera li jittiekel. Xej, ma Wara nofs program. Xej, ma jina nerġa nizzaqqa. Ħanibda. Isma, guys, feel free li anke kid-domanda namla lilek, per esempio, if you want to share, go ahead, ok? Ħanibda jiena u ħansaqsil. Who Abigail, who? Ħansaqsil Mendi. Lallu. Il-porn. Jaffetwa relazzjoni? Bdejna bil-ħafif. Vera, ħafifa. Li xaħat fil-relazzjoni jara l-porn, taħseb li jaffetwa? Jien naħseb skont kif qed nitkellmu fuq il-porn, fis-sens li jekk qiegħed f'relazzjoni u flok tmur fuq il-mara u fuq ir-raġel to initiate intimacy tara l-porn, nasab hemmhekk problema. Inti ma kif tiddejjaq kieku l-ġuvni tiegħek jara l-porn jew Skont, fis-sens jekk jgħidli smajna nara l-porn kuljum, iddejjaqni, jew jekk għala d-dejjek ma. Għax jekk qiegħed fir-relazzjoni miegħi nkun nixtieq li jiġi fuqi milli mur qed jara l-porn. U fl-istess ħin laqqas irid il xi ħadd miegħi li jgħidli x'inha biex tipo niġi fuqek lura timur nara l-porn. Jiġifieri jaf tkun problema fil-verità jekk tarħa minn dak il-kuntest. Issa jkun f'relazzjoni u tgħidli darba f'xahar rajt il-porn, min naħseb li xi ħaġa li jagħmluha ħafna. Jagħmluha ħafna nies. Ġifieri dik inti forgiving tkun fuqha jew laqas affettwak. Le mhux affettwani. Ma kif qed ngħidu jekk ikun hemm bniedem ikun f'relazzjoni miegħi għalija ħan titkellem ġifieri għax opinjoni tiegħi. Jgħidli nrid nara l-porn l-ewwel biex norqod miegħek. Problema. Għalija problema, insibha problema. Tista' tara l-porn flimkien ukoll. Kif tħossok fuq hekk? Pala tara pala. Ma ddiaqniex daqshekk. Eżatt xi ta' koppja. Ma ddiaqniex daqshekk. Kif tħossok fuq anti Karl? Li tara l-porn flimkien? Ma nafx jiena skont il-koppja. Għax jekk inti kemm tkun ġeneriku. Le, mela jien kelli sitwazzjoni kif tħossok fuq skont personali. U naħseb skont meta wkoll fir-relazzjoni. Naħseb skont meta wkoll. Fis-sens jekk inkun inni tliet xhur miegħu għal-mod tal-kelma jgħidli naraw il-porn flimkien, tipo taf kif għadna fil-bidu ma jekk qed ngħidu relazzjoni naf 5, 6, 7 years. U kbirna flimkien. And we try to make something different, korrejt, ma jekk fil-bidu ta' relazzjoni ġejli, jekk naħseb jibbuttana naqra bniedem li jekk hija. Jiena niftakar darba fil-bidu ta' relazzjoni ta' persona li vera nħobb ġifieri. Kont immur nitqa' miegħu insomma, pereżempju aħna naraw film, niftaħ il-laptop biex naraw il-film u nara mara rwina u zdejna, tipo. Qalbi naħseb di aħjar tneħħija minn hemm. Ma forsi kienet research ukoll. Kienet jagħmel xejn research miskina, anzi tittajtara beda jtara. U jiena tħall filosofiku. Ħalli għalik. Għatlu xej kun hemm ġranet fejn ma ħossniex daqshekk sabiħa. Mbagħad ħana aktar insecure jekk ħan niftaħ il-laptop tiegħek u ħanara dil-ġisem. Jekk ħad tagħmel xi ħaġa ħbija. Le! Id-dottoressa għadha kif tatna parir legali. Vera ftemet ħażin, ma l-inqas temet fuq l-istra. Eżatt, kollu fid-deċenza li tneħħija ħalli għalmenu ma taqlax trabil. Mhux hekk. Jekk isib folder b'ħafna nisar winin iddejqek il-ħaġa. Iddejqek? Inta fil-min tkellem. Idur inti iddejqek, inti tal-porn iddejqek pereżempju. Ifhem, fil-verità tkun nara realistika wkoll. Fis-sens ngħixu fid-dinja tas-social media u hekk imma taffetwa ma taħseb? Jien naħseb li taffetwa ta'. In what way? Liema mod għax jgħidu li lex naqleb għall-Ingliż. Like naħseb illi jekk hija frekwenti ħafna u hemmhekk jista' jkun hemm problema. Forsi anke addiction jew xi ħaġa dik jien naħseb in general frequent. Naħseb jaffettwa l-relazzjoni. Fil-fatt hija kondizzjoni, porn addiction hija kondizzjoni
porn hija l-ikbar industrija fuq il-social media, fuq l-internet ħana jdu hekk ġieli magħrufa li. Għandi domanda, ma l-fatt li pereżempju tara l-porn, speċa sess ħafna drabi hemm ħafna sess estrem. Jien naħseb dik taffet. Għax tibda tiffantasizza ċertu li affarijiet. tajt it-tfajla tiegħi għandha tagħmel hekk. Eżatt, Imma mbagħad skont sekonda, kemm tkun porn. komdu jew komda, inti li ħadd tmur għal dak l-affarijiet. Inti jekk qed tara dak l-affarijiet naħseb imbagħad tistennihom hu. Mhux hekk. Le? X'għandha tajt? Hemm porn u hemm OnlyFans imbagħad. Illi speċi if you are interacting with the person. Le, dik but problem. that is like- It's a different book. Le. Is it a different ara jina only No ma way. nifhem xejn fih. Ma tistax tkun- qatt ma right only. Le, ma nkunx So I don't know how OnlyFans f'relazzjoni works. li qed tkun qed interaġixxi ma' Le dik ħaġa oħra mbagħad. Le, Ħanejdlek. Għax emozjonalment mbagħad naħseb Mhux hekk. ħadd affettwakom. Jien naħseb it goes beyond watching porn, la dermet taraġixxi mal-persuna, it Eżatt. was beyond watching porn. Inti tajt pereżempju daw it-tip ta' porn, għalkemm imbagħad hemm Kif porn. jinteraġixxu, sekonda, imbagħad hemm Klara? porn li tista' tixtri letteralment ħin fuq. Ma xi ħadd online, Ma xi ħadd online, li mhux OnlyFans imma teżisti. Kemm It's a tifhem, vast Carlos? subject. eh? Kemm tifhem? Jiena ma naħbijiex, jiena porn, jiena għandi 52. Kelli esperjenzi, hemm porn. Inti rajt il-porn jitwielet. Jena il-porn niftakru ġifiri. Inti niftakar il-Playboy magazine. Jena niftakru black and white il-porn li kien Le, inti għadek tiftakarhom il-pitruħ. Ipenġuhom il-pitruħ il-porn. Mbagħad dik il-ktib biex jiċċalla. Oh my god. U jekk tittara xejn blu qed toqgħod tissib il-page. Però guys, hemm porn funny, eh? Hemm porn funny li titħaq. Tajt xillo stradnara. Hemm ridikolu. Le ma parti ċajt, jiena naħseb it is dangerous porn, għax jekk inti you don't control it. And u li għandha li tkun binna li tista' tikkontrollaħ u jista' jkun jaħkmek ġifieri. Ħajt ukollok kontroll, ħajt ukollok kontroll u disciplina. Carlos inti saħi card. Dasek, rajta kif tagħmilek Daqshekk, taqbad daqshekk. argument toqtlu. Food cheese, imla ħalqek food cheese. Mela, Imma ħasaqsi. Illa, ilu għandhom, ilu. Mela, Il-Klara. imma l-mirħana ħajda di. Klara, għalissa da. Ejja, saqsi Klara. Mela, Klara, Mux tu s-sewdek ma t-ixtwieġa. għat ħriġt ma' ex ta' ħabib tijak, jew ħabiba tijak. Xiġifieri ħriġ, Għat tax ħriġt hawnhekk max. hawn language barrier. Għat ħriġt. Language bil-Malti, bil-Malti. Le, għax aħna ħriġ tiġifieri. Titi namel action ta' Senna, għaz da ġenerazzjoni Vera, muti. Le, mhix ġenerazzjoni, di language barrier. Ħriġ tiġifieri aħna lawċin narawha toħroġ ma' xi ħadd li tara minn date. Le, kiet Mela xiex. Intom x'tifhmu biha ħriġ? date. Date, alright, imma right. sekonda, date ġifiri mux date mortu ħattu burger. Di ketna ħattu ħodej. cross. Like toħroġ, you go out. Le. Date Date romantiku. Date with the French kiss. Eżatt, date li hemm intenzjoni u possibilità li jiżviluppa f'xi ħaġa oħra. Le. Dik Ma ex ta' le. ħabib tiegħek, jew ħabiba tiegħek. Red flag. Ejja, all right. Mill-ewwel tala-il-bib, ġifieri. Ija. Eħe. Nadija, Iki, ma nafx. Ma jien naħseb kieku ma nieħux gost kieku sħabi joħorġu mal-exes. Insomma, skont, mhux xi ħadd illi fim tagħmilt ftit żmien inkellmu, ma jekk Għamilt xi sena. it was a serious relationship naħseb Ndejqek. naqa kera. Għala. Jek tkun spiċċat, mbagħad. Le, qed nifhimha. Imma mbagħad naħseb ikun hemm ħafna complications. Jiena ħafna naħseb iktar friendships jiġu l-ewwel. Friendship before the relationship. Mbagħad skont, issa at this point in my life li jinni naqra f'relationship ma ngħidx New relationship. Eħe. Imma is it worth possibly losing a friend biex Tipprova xi then ħaġa again ma jista' jkun the one. Ma Eżatt. nafx. Temmem the one? Le. Le? Sorry. Ngħid sorry lill-boyfriend mhux għax ma nemminx f'the one, imma ma doffi għaw daqshekk nies fid-dinja kif jista' jkun jien dik il-filosofija tiegħi ngħixu ġo fuq ġebla żgħira għaw daqshekk nies fid-dinja possibilment
il-persuna li tkun sibt dewan, kif jista' jkun hemm dewan għal kulħadd dik Inti x'taħseb Mendi? Nejna nemmen the one. Vera? Imma nemmen illi trid taħdem ħafna. Iwa, jien nemmen you choose the one, mhux illi there's the one, like Imma twilet tipo you make it the one. Eżatt, diki. Imma jiena Temmen imma li tista' tibqa' ħajtek kollha ma' persuna waħda. Għax jiena relazzjoni tan nanna u n-nannu tiegħi rifless kbir. Kemm għamlu? Nejli huma kellhom 70s meta ġifieri mbagħad mit in-nannu ma baqgħu ġifieri filgħodu jqumu busa. Sabiħa jkun kemm sabiħa. U n-nanna tgerger għalih imma flaxija mbagħad bastejn ta' fuq television flimkien. Jiġifieri rajthom jaħdmu għaliha. So nemmen biha. Imma trid tkun fokata. Intom ma temnux. Le, trid ikollok. Jiena naħseb trid ikollok regoli ċari. Inti temmen Carlos the one? Jiena kont nemmen f'the one, ma bqajtx nemmen f'the one, però jiena naħseb li iktar mill-li the one meta inti tgħaddi fil-każ tiegħi ħanajt, meta tgħaddi mill-ħajja u mill-esperjenzi tal-ħajja u tiltaqa' ma' ħafna avventuri. U mbagħad tiġik tajba u timmatura biżżejjed biex tara f'persuna li tajt all right man. Di għandha valur. Dina qatt ma tqajt magħha, di għandha valur bħala qatt ma rajt. Then she becomes the one. Eżatt, jienek naħseb ukoll. U timing huwa importanti ħafna. I believe that timing is everything. Jista' jkun tiltaqa' ma' the one imma timing ikun ħażin u tispiċċaw toqtlu xulxin. Jien niftakar darba ħriġ ma' Ġermaniż. U kien qalli ġara Carlos. X'jien naf minn istejjer. Da ma tantx semmejtulek. Da blef jibda? Iva. Jiena kollox. Kemm jiftakar x'ismu ħanara. Felix. Wow! Oh my God, Carlos. You want me to tell you the details of Felix? I remember everything, girl. Int kont hemm ġifieri. No. I've known this woman for how long? Bil-kemm niftakar jiena. Jien niftakar. Ta' kull ma mitla ġimgħat ta' miegħu. Felix, ħalaj kelli, għax dak semmituli. Meta konna għandna kif iltqajna u konna għadna hekk fil-fjur ta' għax aħna konna roġu flimkien ta' fuq. Allora dak iż-żmien tiftakar kollu da min il-qalmu dan. U mbagħad nkun offera jdikom id-dettalji fuq Felix. Alright partikolari għad tissemmili. Anke maħlu da Mhux problema, tista' tajt. Fimtni? Tista' tajt, mhux problema. Għandi kif għadt imma inti m'għandunajx imma d-dottoressa femet. Għatlek għalli maħlu dal-fixkun. Ma fimx. Naġa, tifhem naġa, brillanti l-mara ma naġa, int fimtni u vera. Fimtek. Law ċini f'muk, għax dawka, fimtni? Li kienek. Brav, o tajt issa. Imma jien ma niftakarx li kienek, sorry. Intek kontat li? Għas niftakar. Forsi kitbitlek Carlos. Jista' jkun. Jien li ħaġa niftakar fuq li kien salvaġġ. Dika memżon tajta. Għatma konti tqajt maħħal ħaġa kammu salvaġġ. Efem. Mbagħad indu ngħid li hemm speċta hemm ġeneru ta' nies li huma naqas laba, dak iż-żmien le għax ma kontx naf. Dak iż-żmien għamel xi-l-ostra tiġri. Ma kellix dik l-esperjenza. 20s kont. 20s, kien kollox qabel kollox romantiku, kollox da ħabba ma stonna sa tweġġani sabi. U kien qalli Pick up truck. Pick up truck. U kien qalli it's not about the right person, it's about the right time u jinħattu għalija. Għaxina li jien kon the right person. No, you have to make it work if it's the right person, ma l-lum il-ġurnata najt kellu raġuna. Yeah, 100%. It's all about the right timing, guys. And maturity is a big part of it, naħseb, U jina tifla najdra isma, make sure li you know what you're doing, make sure that you observe what's happening, ġifiri, dejjem. F'relazzjoni. F'relazzjoni, u għax tinsiex għana meta konna zaraħna. Jena ma meta kont żgħar ħafna, ġifieri kont id-dinja kienet vera differenti, fimt li meta kien għadu jimpinġu l-porn? Meta kien għadu jimpinġu l-porn u fimt il-caveman. Watercolor kien jew poster? Le, black and white. Black and white. Laqas kien għadu skoprew il-kuluri. Nipla ma kontx taf x'kuluri basically nipla. Kont taħsibha green per. Jiena l-ewwel darba li kelli 14-15 u missieri tela jorqod. U ħalli l-television u xeltu. U dak iżmin kien kolpo grosso, bqajt imbellaħ. Tara madon fi, ma għandhom il-kulur daw. Ma stajx nil-kulur.
ħanajdu nkomplu. Mendi, inti nkomplu. miss. Meta għalab il-television mill-black and white għal-kulur, inkon nar memole, tiftakruh memole cartoons daw ġenerazzjoni oħra. Memole. U di kella, din kon immaġina bjonda, u meta nbidel il-television għal-kulur, rajta xara viola, ħatta ħazina. You were betrayed. I was betrayed. Jien niftakar dik, jien niftakar l-darba li ġiet television tal-kulura u Malta kienu l-Grundig. Kont nara Dajtan 3 dak iż-żmien. Ma nafx jekk taf Fil-qosor Karl. Mazinga Gold Ray daw tal-Ġappuniż bil-robots il-barba u niftakar bis-seta jekk nara għajnejha din nara l-ewwel xina ta' Dajtan 3 sigla u song Bil-kulur. għax mal-rajtu bil-grupp għajt għallu kemm sabiħ bil-kulur. Bazzu, ma li għaxna daw Istaħseb wara meta il-porn qaleb minn black and white tal-kulur. Għax Dajtan 3 għamil aħseb wara l-ieħor. Sorry, go Mendi, go. Mendi. Min saqsija di tal-porn? Għalli saqsijtu tal-porn, l-ewel ħagħu, skontistu. Vera, l-ewwel waħda Klara taqsita. Il-dottoressa tfotti dejjem. Mela, ħansaqsi l-Klara. Għad ġejt iffastidjata. Iffastidjata. Language barrier jħor da. Language barrier. Ma, skużawni. Inti sekwa, inta uċija sewa, niftemu sew. Omma, teacher tal-Malti. Imma di vera titkellem tajjeb bil-Malti. Jien nitkellem Ma tajjeb. fastidjata ma tafx ġifiri. Tipo harassed. Harassed, sexual harassment. Tu bifer fastidjata għandek ħafna, xisa tkun fastidjata like and no. Like, għamadni fastidju. Imma ġerament fastidjata ma irrabja. tajċat, the truth is it's sexual harassment. Unfortunately, yes. Yes, unfortunately. Probably multiple times. Anka jena, ma sib kol maranti u kol. Kif ustra, kol maranta X'dwejja? maħħa. Very, very sad. Ma naħseb In which context? Minna iktar il-bot kelli darba ġo klab u kont għadni vera zejra u kien hemm raġel literalment ġifiri kont għadha bid-dublet u Daħal ideħ? Eħe? Kelli jenu kon. ma di like u xħat għamil U x'għamilt? id-dur it-tih xeba ovvjament jintajtu xeba Tajtu? ija imma Daqqa taħarta jew daqqa taħarta like x'għamel? Sewa me. ifem How imma did he react? in hindsight mux ħaqata imma in hindsight forsi I shouldn't have done that just għaliex Ma tafx issa jiġri. ekku imma konna ġo klab u għet u din kontadni zejra ġifiri Kem kelli? kontadni le mux daqseg zejra forsi first year universita kienet like waħda mill-ewwel drabi tiegħi Paċeville għaliex xina peress li għawċija l-ewwel darba li mort Paċeville xin kont l-università insomma għet oh my god da Paċeville. Strax un bat tiħu vibe ieħor. Moġbitek il-bicċa. Le, laqas xej. Sovja. Ifem, pero jena t-tifla bil-ħitni darba u konna konversazzjoni u għatli pa. Għatli what it happened to you as well, għatli ġat l ekk inti għax t-tifla tija jmen. Xinu? Għatli it's normali ħafna l-mara. Normali. U kera, imma pero mux anka għannesa bis, anka jena għaddejt minna, għaddejt mela. Kon zaħir għaddejt minna. Per eżempju? Le, kon naħdem ġo post, kont għadni tifel, kelli 12. 12? Mela, kelli l-boss. Mara jew raġel? Le, raġel. Għanna kieku mara ta' 12 ta' trosni ġoħajt, sorry. It doesn't work the same way for boys, guys. I'm sorry. Skont, Ma jena naħseb li kieku għed gustuza mara l-boss tijana, ma nafx. Ma le, dak il-raġel ma kien gustus xej, ġifiri. Kien rasni ġoħajt u ġifiri kien għamilli ċert advances and there was... Mis-sekema? Ma jena għajdu kind of he tried, but I kind of stopped him. Anzi, you stopped him. Le, unbat pattejti, għax unbat ġi għawissu, laqwa ta' xol, u tlaqtlu. Because, yeah, mela, ġifiri, anka, it is not just a female thing, it is a... Jien kelli fuq il-xol, kont waitress, ovvjament inti ġar ħafna trade u kont qed li oġġi ġanidari u da l-head waiter, għalli ħanejnek, u da ħan iġu l-uffiċċju, tafani jek mal-mejda, u jien il-paċoċu għatte, għaxin kon nistina Imma tmur f'xok ta' dak il-ħin inti wkoll. Isma di, tafani jek mal-mejda. Vera ma xok. Tafani jek mal-mejda, Karl, ġifiri jek, bil-patata u fimt, intefa. Meta dan? Da, kon naħdem waitress. Ma konx ma nafix din l-istorja. Intefa b'duda ma' patata
u tapp jagħmel massaġġ qedem. Oh my god. Ma kontx nafs naqbad. Xidu hija. I was so shocked. Ma t-ġimgħa Yeah, it is, għanajdek. ma morċu, iktar kelli 16. Jina, u kol, jina, għetnajdek, mbatt kelli nitlaqax. Ma mux għax affettwatni, letteralment niftakar najd daħan pattijilu, men. Imma jien kelli ħafna ta' anka per fuq tal-linja tela wieħed. Tal-linja xidu bil-gazzetta fuq u jien bl-uniform meta għandi xi 14. U mbagħad jagħmel hekk u nara qed imissu. Imma di jiena li I'm sorry. It's crazy, Illi you're not to take away from men's experiences, imma ġifieri jiena l-loħt iż-żejra. Nallima mindu kienet għadha ħafna iżgħar sanda 15, biċċa vetta fida dejjem, di li like laqas in broad daylight nimxi biċċa vetta fidi just in case. Le, mela. Tħroġ fit-triq tista' tkun libsa sweatpants, pijama, mill-ewwel jibdew sexy sabiħa. Kien hemm irġieli li ġieli qalu li ma dak mhux kompliment. Le, ma tarax, le, assolutament le. I mean, jiena ħankun onest, jiena ma konċ realizza kemmi prevalenti qabel ma t-tifla qatli, it's very normal for women pa dawn, this is how women live. Jiena ħanajlek, there is a fine line, ġifieri jiena jekk nasal meeting. U xaħat jgħidu you're looking good today. Imma sekonda, that is different. I'm fine with that. U anka jien l-irġiel ġiri ngħidulhom illa kemm inti. Imma dik m'għandix taqsam Abigail. Jiena nista' ngħidilkom għara kemm inti gustuża, I like the way you're. That's ftaħt il-podcast hekk ġifieri. Eżatt. Ġiex tfajlit sbieħ. Ma veru. U nsejna l-affarijiet l-attributi kollha l-oħra. Sar kemm superficiali. Tattakkani, sekonda, għax issa I have to defend myself. Abigail, jien naħdem miegħek. Meta jitlu ġist ħajlek bieħ, I need to enjoy it. Oh my god, jien issa niklokja. Ma jistax nikkwali. Jo, I think she knows she's gorgeous u għaj għu naqbdu ftit maħħa. Jo, ma jistax najdek issa. Isbaħ minnek zgu. Efem, palissa nammetti. Klar, inti missek sabiħa. Klar, inti missek sabiħa. Jaj, kolla nilbes il-nuċċali. Ma narax. Għax il-dottoressa għandha ċerta immiġu t-proteġa. Għedha t-tkwita zzejja, taħni bda naqbat miħ, għedha n-prodja għax t-tkellem, għax għedha nisma ħafna. Le, ma xin nkun nisma xie t-tiftiħor. Tlaqna dottoressa, faqqana, mux li, please. Tinu? Mela. Nsaqsu lil Min? Abigail. Illa li. Ma tuffi qasna flim waħda. Mela qabel saqsini, ħan nirringrazzja u fittex. Nirringrazzja l-Ultimate tas-support tagħhom u l-magna tal-kafe. Il-kafe, guys, iktar tard nagħmilkom ftit kafe vera tajjeb. Nokla għad-dizin tal-logo u l-cards, Customized Nation għall-istampar tal-cards. Yes, indeed. Grazzi Sunta, we love you. Yes, thank you tas-support. Sunta minn għawdex u. Sunta minn għawdex, ma' Customized Nation, minn għawdex. Mintakom, mela. Ok, home għalla mara d-dekorazzjonijiet vera zbieħ, morru sem jekk tarma u d-dara vera zbieħ. Guys, għana morna sem biex nihdu filming ta' reklam and l-affarijiet li għandhom. Vera taġġen, vera. Incredibly. U għahna mux it-tip li għoddu namlu, morru le. Għahna tħallem. Għandhom affarijiet vera stylish. You know, għandhom affarijiet tal-bras. Very stylish. Għara, tidu t-morru biex taraw. VCT li dejjem jajnuna, jkolkom zondu għal-VCT, CMYK, Josef, we love you, għal-visit boards, Hansa tal-Imbit. U speaking of Imbit, Fjor di Vita tal-Platters, Snow White Meat and Poultry Market li l-ommana minn żmien deċeduti. Yes. Jek mux qabel. U Eden Cinemas, grazzi. Go for it, Clara. Mela, Ebi. The juicy, yes, sa mis-serju għamurru naqak. Għatta mill-sess u ħsibt dwar xaħtiħu. Oh, no. Thank you, Clara. This is a very good question. No. Go for it, Abigail. Għanu karta sewda. Le. Iwa, għanu karta sewda. Please, għamel li t-torros. Ma rix titħol dettali. Ismanik għawadni jow taf xinu. Għarret, proset. Uċċa mux tajjeb. Uċċa mux sabi. Mux kullħat irrit jirrispondi. Kollo setiħu gost. Naħseb ħaj kolli nirrispondija. Kemm in kontent li tazisti, bro. Grazzi. U boqqa tabasco. Immutu. Le, x'boqqa tabasco. Għan nirrispondija. Mur il-lossek kamlinna boqqa tabasco. Għan nirrispondija fakit. Għax Abigail. Għax immutek non tabasco. Jien kont ħanejt qed iħossni guilty, ma mbagħad ftakart li daw mamlu. Le, tħossu guilty, ma għandek mitħossu guilty. Iva. Iva, veru. Għamiltaw, jiddispjaċina ħafna, għara jiena qatt ma qlib tal-ħadd, qatt.
dik kienet l-iktar ħaġa viċin ta' li naqlu għal xi ħadd u meta kont għamilta ħellift li qatt ma nerġa' nagħmilha. Għax għalija the same. Jew għar naħseb. Għax fil-fatt qed tuża l-ġisem ta' xi ħadd u taħseb fuq xi ħadd ieħor. Tipo naħseb mhux forsi Kont aware imma li qed tagħmilha jew ġast ġik il-ħsieb. Le kont aware. Kont aware u kienet situazzjoni partikolari. Insomma, mbagħad tikber u inti matura. Tikber u titgħallem. U minn banda daqshekk ukoll tajt ma' Doffi għamilta jien, jista' jkun jagħmluha miegħi. Mhux hekk. Fimt? Definitely. U ma kienx nuqqas ta' mħabba ta' jew hekk. Kienet fażi. Taf kif tgħaddi minn fażi? Eżatt. Ma jiddispjaċina ħafna li Jien naħseb imma tiġri ta'. Imma m'għandix tiġri. Le m'għandix tiġri, jiena ġilja kull meta għamilta, kull meta ġrat li it's a signal li r-relazzjoni ir-relazzjoni spiċċat, ġifieri issa jew naqbad nkellim mal-persuna u we discuss it. U mbagħad naraw fejn tispiċċa l-ħaġa. Imma li ġrat li darbtej ġrat li f'ħajti jiena, mbagħad fit wara r-relazzjoni kienet spiċċata li. Hawnhekk Jiena darba kont ħdej xi ħadd u qatlu b'isem ta' ieħor ġifieri. Well done, Abigail! 180! Imma I wasn't with that person. It was a complicated situation. Okay. It was very painful. Okay. Sorta, għal-persuna. Konna l-iktar affarijiet gravi tista' jiġru. Li tajt il-xaħat bisem ta' xaħat. Tajt tista' xaħat ieħor naħseb. U għalhekk għandna li kien meta kont żgħira, kont indum biex naqta. Għax kont mhux nitħassar vera kelma kera. Kont inħossal dak li jkun, allura kont inżomm ċertu closeness. Għal xe titbissem karra. Għaxin għandi storja meta kont żgħir ħafna. Sajda. U li aħjar li. Speċa ma kontx naqbatu naqta linja. Kont qisni rrid nibqa' nħossiba dik il-persuna. Imma mbagħad kien jiġru l-affarijiet, fimt? Li speċa qed nipprova nħossib il-persuna qed nitlaq, imma mbagħad qed nibda nitaqma l-oħrajn. Mbagħad iktar ħanweġġaħ llum il-ġurnata tallimt li jekk ħadd tieqaf me relazzjoni tkun clean u l-boundaries iridu jkunu ċari. Very, yes, I agree. Anka jekk tweġġa' inti u tweġġa' ħadd ieħor, imma in the long run it's better. Jiena dom biex nitallim dik, imma llum tallimt l-aħjar tajt il-verità and you're as clean as possible. As clean as possible. And sometimes it's very full difficult. Honesty. U li taqta importanti ħafna li taqta. Taqta l-kuntatt. Taqta l-kuntatt kollox. Kollox, u vera forsi. Qabel hemm jekk hemm ġieħ. Le xorta ta'. Le jiena pereżempju ma' Lex li speċa konna 10 snin flimkien. We're best friends, ma qtajniex kuntatt. Istra, le ma jirnexxilix. Inti ma tafx Klara. Sten, wait, le. Issa biex ismiet imma. M'għandniex. This is news to me. Għax il-news. Imma we're best friends, we had a very beautiful breakup, really. Ġifir bqajna ħbib. Le ma jirnexxilix. Jekk m'hemmx suġġieħ imma jekk hemm rispett. Imma jekk hemm Mhux best rispett. friends. Ġifieri jekk naraħ fi triq ħansellim lahom kelmu whatever, imma mhux best friends. Imma x'weġġajt inti pereżempju? Jew weġġaw. Jekk baqa' rispett minn żewġ naħat u tnej ftemna li isma' di mhux qed taħdem. Le jiena le ma. Xorta? Le naqta kompletament. La titlef jiena laqas taqta' għal ftit sakemm titlaq il-weġa mbagħad you can Isni tafxiex, l-għonet għalija personali vera ħossa diffiċli biex nkompli dik il-ħibberija fuq dak il-level. U nibda ngħid jekk nintaq ħaddieħor, ħanqod ngħidlu x'għandi l-best friend tiegħi. Le jiva, mill-ewwel. Le mill-ewwel ħaġa li ngħid isma' jiena. Hemm exes li qegħdin f'ħajti. Imma nagħmel hekk għax naf li jekk jew tafdani jew mhux se tafdani. Imma jien nagħmel hekk għax jekk naf li ħajġi persuna f'ħajti li il-best friend tiegħu hija l-ex tiegħu eżempju, naf li jiena mhux ħankun nista'. Jien kieku the other way round. Le, allura qisni ma nagħmilix għax naf kif inħossni jiena. In a way. Klara, isma' batu l-messaġġ. Tittersanna għalejja x'attattini fil-long shot u tattili li għajmin. Hekk tajjeb Mirko. Imma tattik kollok jew tattik parti minnek u parti minnek. Le, nieħri xorta tidher. Struka minn kisa.
Ux vera. Ma dik dik-ħaqqa ta' dik taffikum taqlali li. Nihri għadu għati der minnkom. Puntu dak il-kontet najt. Għal minn ma sema, mux mux Mike. You cannot hide that. 100% għalli Mirko. Thank you Mirko. Ma tħobbuk. Tajjeb, minn missu jiena jmissni. Oh, crap. Ħanpatirlek, Carlos. Mendi mux għet titkellem ħafna. Ilek ħansaqsi, ma nasab il-mendi ħansaqsi. Istra, tara ħadmitlek. Mela, wahda serja. Momenti ta' tfulija tijak li għadhom jinfluenzawk jew jaffettwawk. Jew xi ħaġa li ġratlek fi tfulitek li għadha tipo miegħek. Li affettwatni ħafna, apparti ġifieri separaw il-parents tiegħi dik affettwatni ħafna. Però mbagħad jiena kont indoq fil-banda. Tijuwi vera kien looking forward biex jarani l-ewwel darba. X'kont iddoq? Kont indoq il-klarinett. Okay. U kien looking forward biex jarani f'dal-konsert għax it-tfal tiegħu li jiġu l-kuġini tiegħi kienu jieħdu sehem fih dal-konsert. Fil-rehearsal, fil-dress rehearsal ġie l-konsert kollu. L-għada kien il-konsert u l-għada ħallina. Kont nafes jirostra. U niftakar qabel ħrixt Kienet ħabta u sabta? Ejja, ġist kien riqet u maqamx. Kien li qed maqam? Yes. Kemm kellu żmien? Kellu jekk minn issejra żball, kellu 49. Kien issejra żball, yes, kien żgħir. And it was random imma Random kienet. Random. Ma kemm irridu kuljum. We cherish the time. U dak il-ħin bdejt ngħid għalfejn jitsiju ġiera l-konsert kollu. Ħajġi għada, bdejt ngħid qalbi. U bdejt li proset qabel laqt proset kompli sejrek. U mbagħad qalli isma' minni qalli l-hom ukoll missierek u bdihom dejjem għax inkun hemm żgħira. U bdejt notlu rajt jien taf kif. Kisu kien jaf. Isu kien jaf. U mbagħad l-għada kont qed nirrehearsejna fil-salott. U ħadna l-aħbar li ħalli nazziju dik kan kanajda ġifieri it breaks my heart. Anka 49, it's like. U kif affettwatek? Affettwatni li isni bdejt nirrealizza li millum għall-għada ma tafx jista' jiġri. Ġifieri tiju kien vera bniedem like the nicest person ever. Ġifieri kien vera bniedem illi tmur għandu għal-parir, inkollu jitħajta. Ħobb il-ħajja. Umbat ma' żmien bdejt ninduna bċertu affarijiet li kien jgħid li qisu kien jaf li taf kif li għandux ħajja twila ħafna. Jien għandi kondizzjoni u insomma ħafna nies jafu. U tabib cystic fibrosis. Xi tkuni bħala? Hi kondizzjoni fil-lungs, ġifieri fil-pulmun. Il-pulmun bda jiddeteriora u jagħmel ħafna infections. Allora titqgħod vera attenta. Titqgħod ħafna attenta, thankfully għandna mediċina ġifieri li qegħdin fuq treatment, eżatt. U minn kont tifla żgħira? Ija, titwiled biha u jiena ġejt diagnosed ta' 3 years. Istra. U darba minnhom kont qed nitkellem ma' missieri, insomma, u għalli tziju għalli vera kien ħadab kbira speċi. U għallu ma daw, għallhom tziju bidejt il-missier, għallu ma daw, għallu l-ħajja tagħhom speċi kif tkun daw indis bil-kundizzjoni. U dak iż-żmien kienu jmutu ħafna żgħar bil-kundizzjoni tiegħi. U beda jispjegalu missier insomma, u tziju għallu ma nkunx għadni jien. Jisu like jisu biex ma jħoss il-weġa. U int meta sirt taf bil-kondizzjoni tiegħek? Jiena dejjem l-istess ħaġa ngħid, jiena ġejt diagnosed ta' 3. Stembaħt li għandi l-kondizzjoni ta' 20. Wow. Kif jiġifieri? Kont l-ewwel darba li mort appuntament waħdi għand it-tabib, l-ewwel darba ġifieri xogħol missieri dejjem miegħi. U inserta missieri kellu meeting, ommi kellha meeting, u għattilhom jien sommur waħdi taf kif mhux l-ewwel darba. U mort, u t-tabib għalli l-lum ġejt waħdek. Kont ħazin ħafna u jiena kont 34 kilos, ġifieri kont spiċċajt. Kelli 20 meta stembaħt I have to do something. Ma sajt nagħmel xejn, fil-verità. Le. And what he gave you a timeline? Ija, għalli ġifieri 2-3 years, u mbagħad minn 2-3 years kelli 24, u mbagħad minn 24 rġajna bqajna sejr lura. U issa kemm għandek? Issa għandi 30.
U kif tossok illum il-ġurnata? Nifimni, thankfully, kif bdejt ngħid għandna l-mediċina, issa ġifieri treatment li tipo ġibna Maltax kien ilu jaħdmu fuq 50 years plus. Thankfully, I'm here. It changes your character imma taħseb din tarad differenti ma ħaddieħor jew le? Ejja. Fil-fatt jien eżempju ma tfal ta' daqsi qatt ma stajt naqbel. Għax jien l-inkwit tiegħi kien inkwit ieħor, fimt? Miżgur. Ma staj, eżempju jiena ħbib ta' sekondarja vera m'għandix. Fajnejja dak iż-żmien ma rridx nistama' problemi ta' tfal mhumiex problemi tiegħek. Meta kienu jibku fuq l-eżamijiet, eżempju għonnejt sorodow. Nixek int kontent fuq il-ħajja. Jekk ġi moħra u x'ħankun hawn jew l-isptar eżempju. U affettwatek bħala ħruġ bħala affettwatni. Fil-fatt, eżempju, pjanijiet vera ftit kont nagħmel għax jaf fil-lum edaw flaxija nidħol l-isptar u nagħmel xi xahar. L-isptar. Jesus. Allura, istimanx kon nippjana u nibża nippjana. Nibża nippjana. Tibża pjana jew? Qed naħdem fuqha. Imma nibża nippjana. Eżempju anke biex ġejta u bdejt ngħid madof nisni ġri xi ħaġa ma mmurx eżempju. Ġieri tibqa' internament dawk il-biżat ishom jibqgħu. Naħseb ma tistax tifhimha sakemm ma tkunx fiha jiena din. Le, ta' ma tifhimx ta' jekk ma tkunx fiha. tifhimha. Naħseb diffiċli. Ma tifhimx jekk tkun fiha. Ma llum laqwa lil-lum. U all throughout isni għalhekk dik l-iktar sitwazzjoni li affettwatni ta' tziju għax tant kont naraħ iffukat fuq jekk li jisni nħossu miegħi ħafna. Ġifieri l-ora tiegħi George. Inħossek ħafna mill-ora tiegħu miegħi. Tal-ġen. Nice. Thank you tal-li samta maħna bil-ħagġa. Thank you ħafna. Napprezzaw. Grazzi. Inti Carlos. Ġivissa għara din il-ġan najt ġata. Apposta biex noħorġu vera ħażin. Għaxin ili naf għal-mendu u taf li nammira ħafna u taf it's a hard story. It's a freaking hard story. It is. Let's change it. Thank you, Abigail. I love you. In this freaking position, you demon. I love you. Għampattijek. Uwejja! Mela. Abigail Mallija. Uwejja, jgħu kattiv. Ja kelba. Tipprova xi ħaġa kinki ma' stranġir jew ma' xi ħadd li taf. Ġifieri tipprova xi ħaġa kinki ma' stranġir. Issa kinki mhux għandna tilbes xi par bidnejn tabani ta' kinki, right? Serja ġifieri biex qed titħajja. Ma' xi ħadd stranġir jew ma' xi ħadd li taf. Definitely ma' xi ħadd li naf. Ivek jizdaqa ma xaħat one night stand. No way, muħanna ma xaġa kinki. Mux ħatorbtu mal-linfa u dawru xe seba darbiet u tqot s-sawtu. Għax jaf li mux. Mela, nkunu ċari. Kinki għana. Qed nitkellmu fuq illum il-ġurnata, sawa? L-ewwel net ifhem, filosofikament tagħmel sens tagħmilha ma' stranġier għax da tista' tħawwat li tit u qatt ma ħaterġa' tarah. Mhux hekk. Imma, illum il-ġurnata jien minix kapaċi norqos ma' persuna jekk ma nkunx nafa. Ma għadniex kapaċi nagħmilha. Għax ma nħuġ daqshekk pjaċir. Fimtek. Naħseb, għax mhux qed nagħmilha. Tipo irid tkun hemm naqa' bond intellettwali u hekk biex nispiċċaw miegħek nitqalleb. Allura xaġa kinki nippruva ma' xi ħadd li nafa, okay, Carlo? Proset ta' risposta. Ma kienx diffiċli. Risposta eżatta, 5 punti Abigail Mallija. Inti ma xiex, ma stranġiri mhux qed. Le, temmen illi issa naħseb illi xi ħaġa kinki nippreferi ma xi ħadd li nafu li għax iktar ma ssir tafa persuna iktar tista' tirrileksja u tinfetaħ magħha, mbagħad issir tafek sew u mbagħad tista' tagħmel li trid. Le, kemm sabiħa meta xi ħaġa vera hekk trasgressiva. Plus li naħseb ma' stranġir. Sekonda x'ħamel bħal. Ma tgħidu li ma ħalek. Le, ma għax issa nitrenja u nidra. Ma kont se ngħid xi ħaġa. Għaj xi ħaġa. Meta xi ħaġa kinki jew trasgressiva ikollha il-qafas tal-imħabba. X'ikollha? Il-qafas tal-imħabba. Le li kont se ngħid jiena naħseb illi ma xi ħaġa ġdid ma. ċab li l-ewwel għax vera ħelwa kienet. Thank you. Ħelwa. Very poetic. Jien naħseb ma tkun xi ħaġa ġdid, ma tantx għandek tkun m'għandek bżonn tkun kinki għax qed tiskopri kollox. U bad ma tsir ta' fil-xulxin ta' tista' nibdew nilagħbu ja nixtru dak il-kostum u dak il. Rajtu Carlotti bil-kostumi dik il-biċċa mara.
Stram. Min jara id-darja. Namillek poll fil-kamra tas-sorda. Jina mħadru meta joħroġ dal-podcast jitċempil it-tifla pa. You cannot say these things pa. Mux vera ta' dik għal. Tifla naħi berija inkredibbli. Men dinti għal. Go for it, mens. Patti għal Carlos. Mela. Ledika. Ma ta' mandiġ tajja, noħot, mandiġ. Jien għandi waħda ma ħansaqsija. Basta li tija Abigail. U jgħan saqsik dik, Carlos, mela. Thank you, Clementi, kemm id-dorrajt. Swinging, Iva jew le. Di tajba. Ili saqsejta ma kunx kelma! Ma dak it-toast li għamilna l-ewel. Taf li vera ħna fil-karta sewda. Carlos. Hu karta sewdajja. Għale, ħanajda. Hu għatma ħat karta sewdajja. Ħanajda. Għax din mistoqsija vera diffiċli, Ma tajba, tajba. Vera diffiċli. Swinging. Le, ta' ma naħsibx, Astra. Le? Ma naħsibx. Għax ħanajdlek, it's faċli tajt raġel. Allora xkont se tu karta sewda? Għax għat naħseb sew. U għat li għatnajt ħanħu karta sew, dat najt imma jek immaġna il-mar il-vera nħobb jien. Kum ma raġel ieħor. Inti għal xaħat ieħor. M'għandekx freaking chance, menta. Għall-ewwel għat, għara il-kont sanajt kienet. Ma wara 30 sena jew 20 sena. Dik, li kont sanajt kienet. Ma jfissirx innaqbel ta' jina, guys, jien meta ngħid daw il-mistoqsijiet mhux ix inkun. Mhux vera, dika taqbel minn Playing the devil's advocate. Eżatt, inkun nawla ta' Peppi. Le, għax li kont sanajt ifhem jekk inti relazzjoni qiegħda f'sitwazzjoni li it-tnej wasiltu f'mod li f'dak il-livell sessualment ġed tistaġna u tiddiskutuha. Min jaf. Però mbagħad waħda imma le ta' Qed tiftaħ il-bibien, qed tiftaħ il-bibien. U jekk pereżempju, żomm sekonda, immaġna tiddeċiedu li tiswingja. U għax inti mhux biss ħatmur hemmhekk, hello, pa u daqshekk, ħatitkellem qabel wara, u jekk you fall in love. If this guy or this girl you meet. U le. Xiex le. Emozjonalment ma naħseb You're gonna fall in love swinging. Min jaf. Tamela darbtejt kun ġo klab. U mbagħad tibda tippreferi tmur ma' dik. U mbagħad wara ftit tispażja xa tinħossu. You're opening a door to whole mystery. Però jien mhux dik l-iktar, jien l-idea li xi ħadd li mara li vera għarejn għandi ħaġa. Meta qed noħroġ ma' tfajla jew fil-każ tiegħi mara x'issa ma nix żgħir ħafna, allura issa ma nistgħux ngħidulhom tfajli trid ngħidulhom women, develop. Għalkemm ma tafx x'issa jiġri. Carlos, għandek girlfriend tal-ġen. Jien għandi għalhekk kont qed ngħidha x'jien għandi girlfriend tiegħi iżgħar minni, allura qed ngħid għandi girlfriend. Għabda x'isimha. I am complete. Le, Abigail, ikdem il-sir. Ħanti għadda taf li xkun. Guys, uffiċjalment jiena l-Abigail Malija, il-business partner tiegħi ta' 20 sena, ħanti għadda taf li xkun. Eddi mhux waħda li nafa. Le, ma x'taħseb Hija mara tal-ġen, yes. As nemmen, meta. Le, u meta ġrat ma stajx nemmen, mort id-darħas lej il-mera ngħidu inti bis-serjetà, I mean inti tiċċajta u vera, u hija come on. U qed ngħidlek she's awesome, onestament ħanajda naħseb qatt ma ħassejtni jekk ma marejn qatt. Vera. She's awesome, vera. U għandi 52, ġina. Jina ma nistax, u ma tajdu ejja ziv. Vera, Abigail. Najdila men jien qatt ma ħassejtni jekk ma mara, ma nafx l-ostra id il-ħaġa. Vera. M'għandix idea. Anyway, Le. So, I don't think no ta. Okay. Swinging. Pero jekk inħossni li nġu f'sitwazzjoni fej vera, hija sitwazzjoni fejn ngħid. X'tagħmel? Inkonna npoġġu bil-qiegħda u niddiskutu naraw x'ħanamlu men. Għax is-sess importanti. Ħanajk ħaġa oħra. Għalissa? Le ħanajk ħaġa oħra, sess importanti ħafna, pero companionship. Mhijiex l-iktar ħaġa importanti. Le, x'inhi l-iktar importanti? Ħafna nies jgħidu li s-sess huwa ħaġa importanti. Importantissimu s-sess. Però mhix l-iktar ħaġa importanti. X'inhi l-iktar ħaġa importanti? L-iktar ħaġa importanti Companionship? is solace. Illi meta tkun ma' dil-persuna jiena lija you find home. And nothing beats that. Sabiħa, Carlos. Verità ngħid. U ħsibt li I found home until I found home. That's so nice! Abby, smajt Abby! L-isbaħ declaration ta' mħabba li għad tamel Carlos! Vera sabiħa! Wow, every woman wants to hear that. Kem man sari Oh, sweet. U jina, għaffiċ rom il-zballi fħajti, ma d-darba naħseb illi.
L-univers fottini naħseb. Issa taf xirridu nagħmlu. As ċans man. Ila wara ħaġa li tajt. Lewa ħaġa qalt li jara taħseb ara tipprova tipproponili għax nitilek. Jien nixtieq U malli qalt li kattillos ta' xmara di. I like this woman. Klara inti bella. Jien imiss. Vert nuħu buzz illum. Good conversation. Good conversation. Klara kull darba tilbesinu ċer tittafżana, Għax jgħidu, jien nanna ġo. Ġizem ta' tfajla? 100%. Kemm int ħelwa. Mela, ħanaraw. Int kif għat għandek ħamsa sabiħa? Vera. Imma ġisa sejċa waħda minnhom. Dawna. Insomma, mela. Il-min? Ħansaqsu lilek. Għandek xi fobiji? Fobiji. Mammi ta' Klara. Jiddispjaċini. Ma ġara xej, Klara, ma ġara xej. Nafni il-Malti imma. Mela, kellimna fuq il-fobi. Mela, għandek xi fobiji li kisruk? Wow, good one. Phobias li kisruk. Menz, come on. Fobja. Ma eżempju, anka situazzjoni jek li tbeżżani. Le, fobja tkun kun fissata bil-bizza fuq xi ħaġa. Mis-solitudni. Per eżempju? Kif tesperjenza dil-ħaġa? Kif tibża? Kif xiġrilek? Il-biża ġiet li n-nannu ma ftakrux jien għamet ġifri meta l-mami kella 9. U dejjem rajt in-nanna issa tgħix fis-solitudni. U isni tbeżżani istra ħafna. Tipo allura se tfittex tkun f'relazzjoni per eżempju? Le, ma nfittix biex nkun f'relazzjoni għalhekk. Ma eżempju nibdu nara l-om il-missier jikbru, t-sit jikbru, l-kuħat jikber, jiena ħuti m'għandix. U tbeżżani, ġifieri kważi kważi twerwirni qisak minn ġewwa. Tbeżżani għadik. Nifhem, solitudni tal-bizza. Jiena kelli fobja kera, kardiofobja, tafu x'inhi? Jien kelli ħafna fobias. Kelli kardiofobja, ġifieri kont fissata l-ind il-mart f'qalbi. U għamilt, xi 5 snin. Jiena kollox, jiena Hypochondria. Le, jiena kont kardiofobik sewwa u għamilt kull test li jeżisti. Jiġifieri kull test, jekk issaqsini fuq test, nafu, għamiltu iktar minn darba, 1. 2, kont it-tip li jekk jitla artiklu fuq il-gazzetta u jgħidu magna ġdida biex jittestjaw fuq il-qalb. Jiena neċita ruħi jisni ġifieri ħanitaqama xi attur ta' ħola. Kollox provat. Xi pjaċir magna ġdida hekk. Għax jisek meta tiffissa fuq. Fissat bil-ħaġa. Immaġina tħobb il-karozzi. Rrid nipprova dik il-Ferrari, rrid nipprova test dik il-Magna. 3, ovvjament kont immorant il-kardiologist, kull kardiologist li hawn Malta dortu. U kien jgħidu li terġax tiġi sabiħa, m'għandek xejn. M'għandek xejn. Allura kont pereżempju tiftaħ klinik ġdida. U f'dak il-klinik ikun hemm 3 kardioloġist, nejn minnhom nkun ġo mort għandhom ikun hemm it-tielet wieħed. Nagħmel appuntament mat-tielet wieħed. Edha fil-waiting room u qedek fimt. Ma jmurx joħorġu 2 l-oħra u jarawni. Edem biex nittaqgħu mat-tielet wieħed. It's you again! What the hell? Go home! God damn it, your heart is okay! U bat fobja oħra darba kważi f'guide pinnola, weħlet li pinnola. Dik kera. Kelli it was like ma bdejx nifsu bad bżaq tal-baqar nexxi li I coughed it up, fint, ma blokkat li l-pipe. U għamilt 6 xhur ma nistax nikol. Ġifieri smoothies. Daf li żmien, ġifieri kont imkissra kizmin. Jiena crippling, ġifieri hypochondria. Bħal kif pereżempju? Would you like to talk about it? Pereżempju, naħseb ġejja minn nannu. In-nannu kien ġifieri kull darba jkollu jiċċekkja l-pressjoni, jinkollu għand it-tobba jfissa li għandu xi ħaġa x'inhu bad insomma. Imma jien l-istess imma naħseb ara x'tiew żviluppata naqra tard, jien ilni ġifieri snin issa. Immaġina fil-COVID kif kont. U fuq xiex per eżempju ma? Kollox, ġifieri jien. Blood test. Blood test jien kollu. Imma jien very impressionable person, so jekk nara TikTok. U tara xaħġa li għandu xi ħaġa f'rasu mela inta tuġa f'rasek. Jien għandi. U mhux fuq ibies jerġa' fuq nies oħra ġifieri jiena
miskin min joqgħod miegħi għax inġalhom ġifieri jien naqbad ċempel jien u nagħmilhom it-tests jien u anke jien nagħmel. ġifieri ġibu xi messaġġi li għandhom xi appuntament. Bis-serjetà. Klara dik Klara, injora. Il-boyfriend fil-bidu niftakar fil-bidu tar-relazzjoni fis-sajt għandu xi ħaġa wkoll. Mur iċċekkja dik, mur hekk ġifieri ma jistgħux jgħixu biha. Imma imbagħad għandi naħseb kind of għandi fobja bħalek illi minn meta kont żgħir bidejjem kont noħlom illi kulħadd li nħobb ħajmutli. This is a very recurring dream. U naħseb żammitni ħafna milli nagħmel ħafna affarijiet għax nibża bħal is-sifer. Sifer għal tul ta' żmien għax nibża li like jiġri xi oh my ħaġa. god ħajġri xi ħaġa. Mbagħad għandi naqra superficial hekk frivola fobja vera tadda. Ma tistax tagħmilna cliffhanger bħal dak. Għandi tnejn. Go. Cucumbers nibża minnhom. Vera? Għallu kemm nibża minnhom iġġi. Għara Carlos qed jikda miżdienu. Attent, eċitejn, attent. I mean, come on. Terma konta tal-grocery Cucumbers, man. Swadi. Go for it. Terma konta tal-grocery store kien hemm mara d-dejja like cucumber vera kbira. Clara, you are not. Mela jien għandi difett, Clara, klib difett kbir, kull min jafni sewa għandi difett kbir. He cannot miss a punchline. I cannot resist a punchline. Imma it's too obvious this time. Vera. Imma moħħi pa jisir. Sekk misibu, bad jemlu ċingu, bad daqsek. Iqaf. U x'għamiltu mbagħad? Għaddejja bdina outfajjara u jien hekk għaddejja like vera ġifieri grocery aisle. Ma nintix meħdejja. Titawra hekk biex nevita l-cucumber. Minn dejjem. Imma it's actually a fear, fobia. Tibża Tiddejjaq minna jew tibża minna ma. Qalbet tħabbat u hekk. Ija tħabbat, inxomma minn mill-bot u naħseb skoprejta tarta x'qatt ma kellna cucumbers id-dar imma family. I can't help it. Sorry. I need cheese and I need. Cool. Tifel huwa. Ma nafx. Sorry, Isma, aħjar tiqaf titkellem. Go for it. Ironikament, in-nanna tiegħi ma tarax u din kull darba li x-xom ħjara. Ġifieri di daqshekk taf li hemm ħjara u jien ma kontx naf il-nanna wkoll għandha din il-fobja. Innan għandha fobja ta' naħseb mhux eżatt fobja, ġas vera idej huwa with a passion. U darba kont edha għandha insomma ta' xi 13 sena u għedtila kont qed ngħidilha kemm idejquni l-ħjar kemm nibża minnhom qalt li hi wkoll l-istess ħaġa u hi kapaċi x'ommhom ġifieri għax ma tarhom. Ġifieri u t-tieni waħda anta tlennet. U nibża ħafna mill-porta potties. X'inhi? X'jabtu l-porta potties? Porta potties. Le, tispjegana. Portable toilet, dawk. Porta potties. Sekonda, mux isma, mux t-dejqu ket najdu, tibżat. It's a phobia we're talking about. Tibża ma minn ġewwa jew ma anke taraw minn barra. Xiġifieri daw li jkun hemm fil-festivals pereżempju. Taraw minn barra tibża ma. Daw il-cubicles ġifieri. Tibża li ħaġa xaġa minnhom. Ma nafx imma sekonda, le nifhimha dik. Jekk inti Lemma li tibża. Le, ma jekk tibża ħafna mill-mart u tibża ħafna mill. Ovvjament, ifhem ħana ngħidlek jiena claustrophobic inti? Le. Imma ġifieri gravi, ġifieri darba konna Poland, konna qisu ġo campsite morna naraw il-Papa. U niftakar like ma kienx hemm toilets ħlif dawn iż-żik ta' porta potties għamilt xi jumejn ġifieri nżomm but wara infection imma il-lost. Ma mbagħad kelli nidħol ġol. Għax ma minn barra. Ma kienx hemm kien hemm is-security kullimkien għax kien xi ħaġa tal-Papa u kien hemm xi 3 million. U mbagħad spiċċajt użajt il-porta potty u ngħidlek fear confirmed. Klara, kien maġinari qedna. Klara, nistajt ħaġa. Klara, you are comedy gold. I love you. Użajt il-porta potty. Apposta tagħmel qed nipprova. Iqaf. Jien u l-boyfriend konna għadna fil-bidu ma kienx hemm fejn nagħmel toilet u da qed jismani nibki. Like ġol bathroom nibki. Ġol porta potty. Ġol porta potty nibki u like intu rajt Klaru inġu serjex te.
Apparti ċajt, issa daqsek ċajt. Imma hija biża ġbel Hija biża naħseb nibża iktar mill. Imma urdin di dejqu pereżempju. Iwa. Dejquni ma mhux l-istess livell li dejquni l-cucumbers. Ta' biża ġifieri. Il-lajs istra, all right, okay. Jiena miss. Saqsi Klara. Break. Mhux ħamalla, Ħamalla. Tista' tokar ta' sewda. Vera. Nirrispondu di u mbagħad immorru għal-break. Għax inkejjek immorru break u di tkun taf x'in Anzi, ħan nagħmlu ħott di-domanda, nagħmlu għal-break, ħan nagħmlulkom kafe bil-magna tal-kafe tal-għallu. Ħalli l-Klara ħallu fuq xwik. See you! Feel the heat. Awaken your senses. Indulge in desire. 50+ brands. Onlineintimates.com. OK Home, aktar minn 99 siġġu xtażel. Panta Road Lija. okhome.com.mt. Barbecue lemon chicken breast, honey chicken breast or lemon pepper chicken breast. Snow White Meat and Poultry Market Imjar. Shop online at www.snowwhite.com.mt. Quality Projects Malta, kontratturi turnkey għal kull tip ta' xogħlijiet. Issa qed joffru servizz ġdid. Ser tixtri proprjetà? Għamel l-għażla qlija. Ikkonsulta magħna biex tiskopri spejjeż jew alterazzjonijiet li jista' jkunu neċessarji qabel ma tagħlaq ix-xirja biex isserraħ rasek li m'hemmx spejjeż moħbija jew żejda. Aħna niġu fuq il-post fejn nagħmlu analiżi teknika u professjonali u nagħtuk rapport bil-miktub. Għal aktar informazzjoni ċemplulna fuq in-numru li qed jidher bħalissa. Tiegħi kollha serji. Jien għandi waħda tajba, waħda ħott tal-Klara. Qabel ma nagħmilha nifakkarkom li jekk tidu mazzkarti ħott tal-parties tagħkom. Yes. Kemm tibatunna messaġġ fuq Facebook jew Instagram. U għandna mistoqsijiet ħafna iktar ħott minn daw. Ovvjament hawnhekk Buzz. podcast pubbliku. Mela. Klara, lesta? Aħer tibla li għandek ġoħalek. Għatta minn striptease. Jiena tfajla tal-knisja. Giddiba. Għatma minn striptease. Uħa nażel li nastjeni. Mela sinjali vera. Inti taf li kellek xena, Joe Rowling. Le, ma Eżad, dik karattru. Klara. Karattru. Għadet karta sewda. Sa mux narax ma. ċempelli l-xaħat biex iwieġeb għalik. Lallu. ċempelli l-xaħat biex iwieġeb għalik. Aw di vera, għal-fere. Tiġeblu ħna lik. Tina l-mobile. Nsibu l-ewwel numru li jiġi. Di gravi, ma. Isma' ċempel boyfriend. Ma ċempel. Għandek xi ħabiba tajba. Titfaħi speaker imma l-ewwel għajdla qiegħda speaker. Għajda fuq program. Nista' nitfak speaker. Di qatt ma ġrat, guys. I am excited. Il-ħabiba jew il-boyfriend? Arinti. Mwaqt attenta l-ċempel. Jieku minnek il-ħabiba nċempel. Ifhem. Kull ma tistaqsija taħseb li il-boyfriend diplomatiku, il-boyfriend ħadd ċempel. Għax di Għax ħajjik xfek. ċempel il-ħabiba. Il-ħabiba tista' M'hemmx tikxef Abigail. M'hemmx tikxef? Fl-strip m'għandix naħbi? Imma ħadd karta sewta m'għandekx taħbi. Sorry ta'. Imma ħadd ċempel Klara. Sorry dik qtewa. Mute, please. Mhux ħanaqtewa. Tgħid inċempel lill-ommi. Il-lommi. Għax tajna fil-ħatit. Dik tifla sew dik għadwa. Hello, mami ta' Klara. Insellmulek minn fuq il-karti. Ok. Jinki kol ħabiba nġempel. Dimma diqqat ma taqbad nisow sew. Ħanejdlek. Tamilix speaker għal sajdila. Ma taqbadx m'għandniex oħra. Mux fer, le xieġifri. Tinsew xin avukata, ok? Għalek għad nibżajja, imma jridu namlu għar 20 seconds. Tafxie maġistrat, ċempillum. Illum ħataqbada. ħanara l-screen, Rajtu l-screen, hu karta sew doħra, Klara. Ma di l-ħabiba Sabrina għat ma taqbadni, Ġifiri,
Kas ta' emerġenza ċemplu xi Sabrina. Ġifieri Klara tajdinna Diretto illi ġobni, bil-Malti. Le, Klara tajdinna bil-Pulit illi bil-Malti fottietna. Għax kienet taf li qatt ma taqbel. Avukata ħin. Dottoressa. Mela, din oġbitni ħafna għaliex di qed tgħidli dawwar il-mistoqsija fuq min għamililek. Min għamilha din mistoqsija? Abigail. Xi tgħidilna insomma ġieli għamil striptease. X'taħseb inti sabiħa? Jien ma nassumix. Imma x'taħseb jew kellek titfaħħa? Ngħid li iva. Ejwa, mhux ovvja. Għandi 45 għal qatt ma' striptease. Int qatt ma' striptease Mendi? Le. Qatt ma milta. Le. Kif le? Qatt ma nżajtu xi ħadd. Qatt ma milt striptease. Qatt ma nżajtu xi ħadd. Risposta ta' Klara ġobni. Kaħsib ta' xaġa normali. Imma ma dix għax Int qatt ma Dej m'għandix Int għatrajtu ġismi. Ġismi mhuwiex ta' striptease, I mean. Le, ħanajlek, asmani, jina bis-setet najt, jina ġismi mhux ta' striptease, jina Volkswagen. Sewwa? Volkswagen hija karozza tara ġej mill-bot. Tajt Volkswagen. Sakemm is-suqa. Oh yeah! Imma guys tara ġejja mill-bot. Kemm ilek taħseb fuq din linja, Carlos? Le, din li nafu minn dukon żgħar. Kontu żgħar. Ma nistax ngħidha, mbagħad nitkellimkom wara. Inti miskar. Aw, illum you're on fire bil-punchline. Always on fire. Min duħarġ il-ħjaru ta' Klara. U l-pot Poti. Porto. Signori, għonek fuq full kartin għal-mukom klim ġodda u fostum għanna il-Porto Poti. Kem kellek boyfriends inti f'ħajtek? Għax din għafa risposta, ma kem kellek boyfriends? Serju wieħed. Li għandi issa, noħrin kienu. Għant kem kellek? 3. Ok, ma għat kont involuta f'relazzjoni tossika. Għax dikka ta' din għafum kolla. Jien kelli ħafna. Imminti ta' mill-għom il-relazzjoni tossika ġiġi. Iwa kont. Ija kont? All right. Ok. Kont niġi manipulata li qed jagħmel xi ħaġa ħażina u imma qatt nagħmel Gaslighting. Gaslighting, all right. Tipo kont ngħidlu li qed jagħmel xi ħaġa li qed iddejjaqni u jgħidli ma x'inti qed tara x'tagħmel inti. Kif tkun diffiċli biex toħroġ minnha u ma tkun xi ħaġa. Tkun diffiċli u domt. Mhux relazzjoni ta' ftit qed tajt. Le. Istra, that's hard. Imma dejjem isni jien tip ta' persuna li fer nibqa' nemmen f'dak li jkun. Taf kif nipprova dejjem imma hekk kienet. Isma' battu il-messaġġ m'għandux x'jaqsam ma' relazzjoni tossika għandu x'jaqsam mal-porta poti. Għax qaluli isma' mhux porto poti. Mela. Porta poti, għax porta bil. Jan Joranta. Jan Joranta. Intom fimtuni Porto. Porto bdejtajt. Le, maġ blit bit-Taljan, fejn portabili xorta bil-porta. Provajta bezalik imma ma nixxin. Intom kif kontu għed tifmuni ekka. Jena Porto fimta. Għandkom bżont natfu Porta. Importa. Għax il-Porto fimt. Porto. Għatmet Porto. Le, imma tistajt. Play it back. Le, ma tistajt bit-Taljan ijom mi Porto il-potti. L-accenti tajda. Io cazzo mi porto il potti e vado a vedere il Papa. Ma che? Illum Carlos you're on fire. Proset Carlos, Mendi inti mizzek. You know? Ajma, proset. Thank you, Mendi. Good answer. Very interesting. Good answer. Mela. Le, ix-xerjat ma l-fat li t-xerja. Ejwa. Il-lebi għaj. Good dancer, fimtek. Daqseg kim bita li. Hansa dal-imbit vera tajjeb imma Abigail kant. Vera tajjeb Mirko bat li Porto dejjem qalet. Le, Mirko. Le, ta. Isma, Klara. I plead the fifth, Mirko. You can plead the 5th, the 10th, the 11th. Imma tifhem li dawn hawn ekkaw il-kameras. U nistgħu niċċekkjaw kollox, u vera. Iċċekkjaw jiena. Diħan saqsi. Porta qed. Inħobbok. Dili tajtek jien. Ma tistawx toqgħodu tiftemu bejnietkom. Le, jien netloqtlu diħan saqsi għal-lebi. Li ma ftemniex. Mela, kinki jew vanilla. I kemm mu tajb dal-ġobon? Nishtin ngħid l-kelma vanilla. Kemm inti mhux ovvja li tajjeb il-ġobon.
Ma ħankun onest. Ħsibt li ħajkun ġobon tajjeb normali, ma dak ġobon vera speċjali. Yes. X'inhu? Moving on, issa inti missi. Manuri Le, għax il-kelma vanilla tal-limt x'inhi mingħand dis-sinjarina. Vera, bis-serjetà. Vanilla. Vera, Le, saqsejtu ma nafx. Le? Vanilla jew kinkish taħseb li? Ma nafx. Vanilla hija normali. Ġifieri. Alright. Meta tilab it-tennis normali. Xejn speċjali. Vanilla ġifieri Meta tilab kollox. it-tennis u tilbes jew temp, jew kollok ġmiera, jew tanda fil-basketball tilab it-tennis funċata jibu wara. Jew taqbad ix-xibka dawwara miegħek. Eżatt. Le, ma mhux hekk biss, kinki anka vanilla le mhux bil-fors, vanilla anka it-tip ta' pożizzjonijiet pereżempju. Ifa aħna audiovisual company, ġifieri aħna kull ma nagħmlu nifhimjaw. Visual. I mean, il-visual importanti. Mhux naqamet nejju. Inti. Naqa vanilla u naqa kinki. Veru? Ċek. All right, okay. Naqmin kollox. All right, cool. Ti meta tieħu ġiegħat naqa vanilla ma tidux. Ejja, żgur mela. Mbagħad tagħmel it-topping. Titfallu nuts fuq. Mbagħad kollok il-flake, fim? Mhux hekk. Mal-bażi naqa ta' vanilla hekk, kont kontilla dik in-naqa. Vanilla nuts importanti. Importanti mhux vanilla biss dejjem, hu. Yep. Mhux vera, Klara. X'inhu? Għax kont beżin isma' Klara għandha kelma tajt u xi picks up humor like that. Vera funny, vera. Anki tfil tamma. Thank you, għaw, vera napprezza li tgħidu li jien funny. Vera? Kollu jgħidu li jiena vera minnix funny. Illa, you're really funny. Qed tisimgħu? Clara's friends, she's really funny. Thank you. Very funny, very dry. Thank you, ħafna. Inti mistek sabiħa. Jien? Iva. Vera tajb, guys, dal-podcast I'm loving it. Buzz. Għax istennejtu. Għajdilhom li bistu nuċċali, Klara. Erġajt il-bist il-nuċċali. Nistaw namlu waħda profonda, Klara, sa ta' Ija, dessa Iżbajna nizolqu fin-niexa fissa. Just issaqsix il-Carlos, għax Carlos mhux profond. Din le, ta' din nixtieq insaqsija speċifikament il-Carlos. Oh, yes. Għaliex? X'inhu dak il-wiċċ? Għax kultant joħroġ id-draw. Dak mhux dragon, x'inhu? dak kitten. Kitten. Le, kitten. Ja, kitten. Għaka mux kitten, ma nafx għasmajtux dal-ħos barattiqa, ma jkunux kitten. Gitti, kompli. Mela. Ja. Għax segwaying minn tal-striptease. Ok, apparti ċajtaj. Qatt batejt bil-body image. Iva. No, interesting. Meta kon zaħir ħafna. U affettwatni ħafna. Għajdin nafik. Il-lostra. I mean, inti rajtu il-body image tijaj. I mean, dejja ta' rajtum kien għazar. Issa, jena kont meta kont zaħir kont. Jena per eżempju ma kontx immurno, kont niddeja għax kont mamul zaħir. Kont il-best t-shirt, jew hekk? Le, kont immurno, imma per eżempju. Le, għaw minn il-best t-shirt. Le, ma kontx il-best t-shirt, mbannajt kind of fuck it, you know. Imma hija kelli body image kont ħafna, kont inħossni zaħir, kont inħossni minix mibni, kont inħossni najt il-nostra men Alla u kull raġi għamillek nejek għal-madonċi joħroġ l masil zaqna minn widnejħ, jena kont immur sejħuġ ma jġiġ għax kelli metabolizm vera fasti. Imma kont ħossu inqas? Le, mux kont inħossni inqas, għax mbagħad naf li għandi affarijiet oħra jkompensaw, per eżempju moħħi. So I always pushed on my intellect to get around. Senti ġifieri, però l-ġism ma kienx irrobni. Mbagħad meta bdejt nikber ngħid, you know what, fuck it. Mbagħad biex taxxaqa jiena minn dem kont sports li kont nagħmel cross country running, fencing. Allura tiżviluppa ħafna saqajk, fratina għandi saqajja il-lower body tiegħi vera żviluppat u vera format onestament b'saħħtu ħafna. Fil-fatt anke llum għandi 52, jekk jiena tini ħever se kull tlaq nimxi I can walk forever. Martin, my best friend, jgħid Carlos, inti ma li tibda timxi. Imma l-lum il-ġurnata, tixtieq tkun mibni? Le, anzi bil-maqlub, illum il-ġurnata I am happy. Ħanajdlek għaliex, għax inti meta tkun mibni u tibda tikber, titħafni iktar maintenance man biex iżommu dak il-body. Għamilna fil-nies li meta kienu fit-20s kienu kollek, illum li qegħdin fil-50s. Kollha biżżaq. Kollha bla forma. Jien għandi 50, għadni tajjeb. Għadek Volkswagen. Għadni, mhux Volkswagen, Ferrari. Volkswagen magna ta' Ferrari. Kolla jrid, sakemm dik il-magna ta' biex. Tidu taraw il-ġimmel, Carlos. Elejna mbagħad nitlila sound effects ġifi.
le, imma waħed minn dawk mhux biex nider, waħed minn dawk għax għandi l-bicep daqshekk. U plus, jiena nitrenja meta nitrenja, jekk ma nkunx irrabjat fuq xi ħaġa, taqsu l-trainer tagħna. Vestra ma jgħidlekx. Jgħidilhom inkazzat. Jekk inkun normali imma jekk inkun irrabjat nibda nolli l-ġim. Allora jiena kif nagħmel biex qabel niġġielek miegħu. U Abigail di, vera tgħinek guys, vera tgħinek biex titrenja Abigail għax xi kultanti kollha ftit. Tajlija. Le ma tkun żgħir ma m'għandix problemi. Xi li nitkellmu ħafna fuqha u di body image u rġiel. Vera speċjalment fuq l-irġiel vera. U l-lum il-ġurnata naħseb l-irġiel iktar minn nisa. Taħseb. Ijax, inħoss, per eżempju, anke meta tara la Violent, per eżempju. Tipo, n-nisa jkollhom dik il-kurvatura u dak in-naqas paħpi u naqas ċellulite. L-irġiel kollha ikkatjati bl-abdominals. Isek jekk m'għandekx abdominals m'intix raġel isek, fimtni? I think the pressure on men is bigger. Għalhekk naħseb. Illum il-ġurnata. Da suġġett ma nħanx nista' nitkellem fuq. Jekk inħoss dik il-ġenerazzjoni. Isu il-ġisem ta' mara isom bidel naqat tipo meta tara l-television u hekk dik inqat paħpiħa saret sexy. Però jien nitilitani fuq in-nisa like fuq di l-image li anka nara TikTok. Per eżempju, issa dal-aħħar rajt TikTok milli boobs and butt are out and now model body is back. Ma darx ġifieri ġisem mara. But who decides? Min jiddeċidi ħaġa bħal di? Jekk jiena nħobb. Ovvjament mhux in-nistem fuq illi they want to perpetuate a certain jafsu fuqha biex tidherek. A certain trend illi daw in-nies kollha tem fuq biex huma Ibiħu. It's all about selling. It's all about selling, 100%. Ifhem ħanajdlek. Għalkemm jien nara vera suġġettiva, guys. Hekk naħseb jien. Jien naħseb il-tipo l-kultura ta' bejn l-irġiel u bejn nisa hija differenti ħafna. F'liema sens. Fis-sens, grupp irġiel forsi jikkummentaw fuq xulxin ma jieħdu bċajt u hekk, imma n-nisa jweġġgħu. Ma tafx. U ħafna jweġġgħu fi kif imma. Iweġġaw bil-kommenti li għaddu. Anka l-irġiel fuq in-nisa. Anka l-irġiel fuq in-nisa. Kelli situazzjonijiet fejn mara. Imma jiena qed ngħid tipo l-irġiel bħala oqgħodxa fuq xulxin u n-nisa fuq xulxin. L-irġiel fuq in-nisa fl-ma L-irġiel fuq in-nisa jinġieli kont ma' grupp subien u per eżempju xi ħatra ritratt ta' waħda fuq Instagram u jagħmellek jagħmellek ara ċellulita, stretch marks u mbagħad u sadi meta ngħidu rqiqa jagħmlulek ara suf. Kujni, madonna ġifieri daw jagħtu jifluni. Nistaqsaq mistoqsija. Kemm ikollhom età ma daw irġiel? U le jkunu żgħar. Ma tantx ikunu żgħar, as in 20s. 20s. Eżatt, għax intom qabad tikber u taf li dik il-mara li qed toqgħod qatta 80% mill-ħin tagħha tuħossib il-lat estetiku. Sfortunatament ħajkollha problemi mill-lati oħra, ġifieri fehim L-istess l-irġiel, ġifieri. Fis-sens illi inti training sija nisa u irġiel. Għax is not fair. Il-fatt li persuna tuħosib tagħha nifisha. Tajba. Tmur il-ġim u importanti. Iva, importanti. Number 1 she's healthier. Mhux hekk. Number 2 għandek ġisem man ħsibu fimġen ngħidlek. Il-ġurnata mod tibda tisma'. Imma ma tiġ tagħmilha l-alla. Le, min ma dixej kontra tkun sabiħ jew kulħadd jikkummenta ma doffi l-ħin kollu. Jiena fuq TikTok tagħna il-kummenti li jaqlawli. Xejdulek. Jisħan tipata ma tiqafx tajt. Body image imma. Le body image le, tidhom jgħidulek Klara li I mean. Jien ġieli nirċievi. Ċajta ta' għax anke fuq dik jaqlawli x'ħossa sabiħa, jien mimlija ċellulite, Isma' l-verità, Abigail, ngħidu l-verità, Abigail. Għandha body tal-ġen minn hawn l-isfel per se. Tajba Carlo. Issa ma tiddejja. Anke minn hawn il-fuq, Abigail il-faxxa għandha problemi. Ma tiddejja xogħol jgħidulek. Jiena għalhekk sejrin tal-ħin kollu. Jien naħseb tasal fi-stat li ma qasib tiżikkas. Le għax inti tara li lek nifsek mod holistiku. Jien nafx valurandi. Eżatt. Bil-nieħli kbir, bil-ċellulite, bil-patata mhux wieqfa. Tipo, I mean, nafxien. Jisek tibda tħobli lek il-nifsek, eżatt, tħobli lek il-nifsek. Ġili tirċivin. Jien ġili rċivejt kummenti fuq apparenza. Ija. Fuq online? Online, ġili Per eżempju?
li moħħi kbir. Vera? Imma, u meta kont żejra vera kienu jaqbdu jgħifu u vera kont niddejja, infatti għamil żmien, like, immaġna, ma jiddejja kont naqtadda. Kont noħroġ, ta' xi 12-13 fil-għaxija bil-kappell. Carlos fuq Rowling, dak it-tip. Bil-kappellek, bil-fedora het. Missa, to be honest, I've learned to accept it. Nisidbu hekk. Jien tal-lems li n-nies dejjem ħajgħidu xi ħaġa. Imma jien ma nistax nifhem għad il-kultura. Jien naħseb għax ikunu mdejqin. Why do you need to be unkind, guys? Kull ma tikbilna. Why do you need to be fucking unkind? Why? ċettieħu minna. One, you're poisoning other people. Waqt nitkellem l-Ingliżi jwaqlawli wkoll. U tu, you're poisoning yourself. Dik lar, it's not about you're poisoning yourself. Ma tkunx taf xi xinu għaddej bniedem, ma tkunx taf. Anka kieku m'intix għaddej minn xejn għandi ġurnata tal-ostra. Għaliex għandi nara l-kumment stupidu tiegħek men. Mur waħdek, fis-sens, le, laqqas, għasirt ngħidlek mur waħdek, isma' jela ħana mur indifenġo porta poti. Ejja. U daqsek, diħan għandu sadik. Le, jien iktar naħseb, jgħalaw, ħanamlu ħbieb. Unindunaw. It's much better to be friends. Carlos is not convinced. No, I'm behind you. And I would say it, guys. Let's be friends. We're all gonna die. Stop wasting time. Għanna kolla fl-istess dajsa, ma naqelaw xurxin fuq affarijiet stupidi. Meta tibda tinduna li nisi għalaw fuq kollox jekk inti kollox. Jiena naħseb li they're bored. Like, għandhom zon hobby. Imma it's not just boring. Ikkuntazzjawni fuq Facebook u nsibilkom hobby. Imma parti dik, kien kultant nibda ngħid bniedem li qed jaqla l-kummenti just toqgħodx tħallhom jaffettwawk. Le jien ma jtfettwawniex. Jiena għamilt sa 15. Kważi sa 15, kważi qasam mur baħar jiena. Vera? U l-ġurnata ngħid vera kont bela. Għaliex? Għax ma jiena tipo l-fiżik tiegħi vera żgħira. U kont naqla ħafna kummenti. Kont ħossu konxa x'intriqa. Imma ħin kollu jikkummentaw in-nies u ħankejlek idejk u kemm inti żgħira. U ħasin qasam u mur kull xi ħaġa, ġifieri immaġina ta' 15-year-old tibda isek tilbes u toħroġ naqra hekk u jikkummentaw. Jien kien jgħidu l-scarecrow. U ħafna kummenti. Imma l-ġurnata ngħid vera kont bela li tajt kasom għax. Taf kif un tibda tħobb li l-ek nifsek intkivint, so minnet jikkommenta. Vera m'għandux għalfej effettwak, x'il-problema li għandu mhux int. Ekku, 100%. U nistajt xi ħaġa, jiena tallimt ħaġa through the years, għax jiena illum sirt joġobni kollox fuq pereżempju Mara. Santa Mara. Iġbietta, dina qabel għax jiena kont żgħir u kont ibla, kont tuba. Fimt li lajt kostraġ dik għandha hekk u dik għandek u għaddejt minnhom da affarijiet. Tinduna l-isbuħija qiegħda kullimkien. Illum tinduna l-isbuħija letteralment u meta tħobb mara men, tħobba da' sekka. U anka ma tħobb raġel, anka meta raġel uħobb raġel. Le, manka meta inti tħobb raġel, tara l-isbuħija tiqwija. U naħseb eventwalment meta tasar kollox, jekk tpoġġi ma l-isbaħ raġel tad-dinja. U ma jkunx jaf jitkellem. Jista' jkun l-isbaħ raġel fuq wiċċ l-art. Isma, kull ma fadlilna ħin, Carlos, kull ma fadlilna ħin għal-mistoqsija waħda. Min ħajsaqsija? Issa, ħarsu li hemm xi ħaġa tistgħu saqsu. Inti saqsejt waħda tajba issa? X'saqsejt? L-Abigail kienet tajba. U jista' jirrispondi għal kulħadd sewwa. Ir-regoli, Abigail ir-regoli tagħmilhom hi. Le dejjem l-aħħar waħda dejjem m'għandix idea. Guys, innu tajtu li Abigail m'għandix idea ta' kif timxi bakarti. L-ewwel intum baħti. 5 minuti. Kull ma tajt Abigail, tajt inti dejjem. Hemm xi ħadd irid jagħmel mistoqsija. Jien għandi waħda. Għandi waħda, ix. Ma tantx għandi tajbin jiena. Għandi ta' maċ nuqqaħa dawn. Dik sabiħa, jonkell għandi di. Saqsi li trid. Oh, dik nice. Dal-podcast. Trid nagħmlu saqsi li trid. Ir-regoli ġifieri. Jien nixtieq joħroġ domanda. Tajba, min għandu x'ħadd jista' jsaqsi li jrid. Xi ħaġa li dejjem tkun fuq moħħkom. Ġifieri aħna. Anything that to put on the table and discuss. In 5 minutes. Oh no. Go for it. Amendi. Li kieku jkollkom titfaw doza waħda ta' xi ħaġa ġol bnedmin x'titfaw? X'ġifieri, spjega ħana aktar. Doza naf, doza ta' mħabba, doza ta' kompassjoni, jekk xi ħaġa hekk. Okej, jien għandi kieku. Imma mhux se ngħidha mill-ewwel għax tisirqu jieni. Xiżidilhom il-bnedmin. Xiżidilhom hekk il-bnedmin xiżidilhom. Okej, ħanibda jiena. Ħanibda jiena. Jien għandi waħda tajba. tajba.
Tlaqna. Dik il-mistoqsija. Vera sabiħa. Issa nispjegaw ilhom dik. Dik il-mistoqsija ħad tiġi tiffaċċa mendi. Mela jien kieku nżidilhom doza ta' kuraġġ. Għax nemmen li meta inti jkollok il-kuraġġ li tħobb, ikollok il-kuraġġ, jiena nemmen li ħafna minn dawn l-affarijiet bħal kummenti korroħ fuq TikTok jew min iweġġak tiġi minn biża'. Jien nemmen in-nies iweġġawk ħafna drabi għax hemm biża' ġewwa fihom jew weġġa ġewwa fihom ħafna drabi biża' li tweġġaħhom int, allura jweġġawk huma l-ewwel. Allura naħseb jekk ikollna iktar kuraġġ, inkunu nies ħafna iktar li nafu nħobbu għax biex tħobb. Kuraġġ sabiħ. Ma tix tkun tibża. Sabiħa. Dik. U anke biex tajt il-verità tiegħek ma tix tkun tibża. Biex tajt il-verità tiegħek, biex tajt skużani meta tiżbalja. Biex tajt skużani. U l-kuraġġ jgħin f'kollox. U naħseb in-nuqqas ta' kuraġġ joħloq ħafna bil-kontra. Ħażin, eżatt. Naħseb il-ħażin parti minni u nuqqas ta' kuraġġ. Il-kodard. Il-kodard. Id-dajjef u l-kodard ibża minnu sfortunatament. Ok, inti, Klara. Naħseb empathy. L-empatija. Għaw bżon. Ġast għax naħseb illi ħafna mill-problemi jinħolqu għax vera nuqqas kbir u speċjalment issa bdi s-soċjetà li qed ngħixu fiha. Individwalista, isu kulħadd moħħu fih innifsu. Ħafna issa jekk il-problema ta' proprjetà li hawn, il-problema ta' proprjetà in my opinion hija nuqqas ta' empatija għal ġenerazzjoni li jmiss. 100%. Iġifieri naħseb kollox minn hemm jinħolqu. That's a very nice thought. Gwerer jinħolqu f'nuqqas ta' empatija. Nuqqas ta' empatija bejn gruppi. Popli. Sabiħa wkoll. Tajba. Carlos, fottajnik is-saġġant ngħid. Jiena nfeżax ħanajt. Nili naf x'ngħid. Mbagħad ħatalaq mendi. Bil-Ingliż ħajkolli ngħid amma. Nejja. Tistgħu taqlaw li kemm tridu guys, sorry. I think I would give it a good dose of pain. Because pain fortifies. You cannot become the best version of yourself if you don't experience real pain. Issa if you learn from pain, you grow. If you don't learn from pain, then fuck you. Imagine like already feel because if you don't grow, from pain, and pain can be anything. Imma ma taħsibx għandna biżejjed u ġieħ għal Klara. Imma naħseb ma tantx hawn nies li jaħdmu fuq dik il-problema. Eżatt, dik il-problema. Imma dik allura mhux l-ġieħ. Ma sekonda, intom qed tgħidu l-introspezzjoni. Le sekonda, aħna għadna jekk inti kollok tażel il-mistoqsija kienet jekk ikollok tażel x'titfaf fil-bniedem. Doza ekstra, mhux ġa biżejjed għandna Karl. Inti rajt id-dinja ta' madwarna? Eżatt, għandna biżejjed u ġej. Taħseb li għandna biżejjed? Taħseb li talmu biżejjed? Le, għandna biżejjed u ġieħ, imma mbagħad il-ġieħ nittransformawh f'biża, f'rabja, f'mibeda. Jien naħseb ħafna ġieħ. Jekk ikun aktar kuraġġ u empatija, d-dinja taħdem aħjar. Fil-każ tiegħek id-dinja. Jien naħseb l-ġieħ. Mhux everyone can handle the same. Imma dik irridu nitgħallmu li l-ġieħ jgħallem. Imma inti titgħallem mill-ġieħ li jitfaħ taħt it-tapit. Taf kif titgħallem minnu. Xekku. Mendi inti x'iżżid. Jien kif nżid l-gratitudni. Gratitudni. Beautiful answer. That is a beautiful answer. I must admit that is a beautiful answer. Għax nemmen li hawn nuqqas kbir. We all should be grateful naħseb għal kollox. U jiena naħseb dik waħda mill-isbaħ emozzjonijiet il-gratitudni. Meta jien tallimt inħoss il-gratitudni ftit snin ilu u l-ammont ta' x'ġalek bil-kondizzjoni tiegħi again. Kif? Għax nħossni grata li qiegħda u ma nħossa ġo qalbi qabel ma kontx inħossa. Qabel kont ngħid ingrata ma kontx infissira. Lum il-ġurnata kellek rabja fuq dis-sitwazzjoni. Le. Rabja le. Le. Għat ma kelli rabja. Għat ma għattalix jien. Le, għattalix jien meta kena dil-battalja biex jittidħol il-medicina u bdejt nħoss ħafna pressure. U l-pressure għax isu inti kont il-figurehead. Imma l-pressure ġiet li bdejt nara l-ommi u l-missieri jekk. Ġurina isni għatret. Daw jinkwitaw għalik xiex? Mux ovvju, fil-sens Tħoss responsabilta. Bdejt nħoss responsabilta tal-ġenituri tiegħi u taħattijħor u bdejt nħoss pressure kbira għatfall li qed jitwildu bil-kondizzjoni tiegħi. Allura mbagħad minn hemm ġiet il-gratitudni kemm vera bdejt nħossni grata għal kollox. U meta tibda tħoss il-gratitudni għal kollox, vera sensazzjoni sabiħa ħafna. Mendi di l-isbaħ closing question li qatt kien. Honestament taf xkont se ngħid
Għad bikkini madonna. Vera. Vera. Onestament. Guys, grazzi li kontu It-nejn maħna. guys. Għala, onestament, kena ħafna podcast u kolla kienu Vera sbieħ. ħat pjaċir. Pero dal-podcast kien So peaceful. kellu and xaħġa. funny. Stramba. And profound. Għax tħaqna. Naħseb nafx kienet, ta' Carlos. L-oħra bil-lost. Għax kolla nisaħi. Mela. Led ma naċċetta. Issa, you just killed it. Jina No, għandi closing come on, question. mux fair, mux fair. Titmur inti għedha. Le, mandi closing question vera importanti. Go, Porta go. poti Din u porta insaqsija li poti. kulħadd, il-kulma minn nintaqam. Ejja. X'ħaws intom ta' Harry Potter? Ma għatma rajt Harry Għatmarajt Potter. Harry Potter jenna laqas. Gryffindor. Iwa, anti Gryffindor. Inti xin? Jien Gryffindor, sadly enough. Bassa. Gryffindor. Isma għandkom karta blank. Jena I'm a fantasy mad. Carlos, irdunar, tabi. Sorry, torti Għandkom karta blank, tidu tħallu mistoqsija għannis li ħajġu għarajkom, ok? Alright. Sa' tant aħna ħanalu. Grazzi tal-li kontu maħna, guys. Aħna ma kellix mistoqsija. Ma zinnix li namlukom mistoqsija. Ma telawx daw. Vera, vera ħad pjaċir. Alright? Jien ħan nikteb l-axar Jena li jenti kell moħda t-tiktafem. Narawkom il-ġimaddi. Narawkom il-ġimaddi la, guys. Take Two tixtieq tirringrazzja lil Hansa Wines and Spirits, onlineintimates.com, Nokla, Customize Nation, Snow White Meat and Poultry Market, Eden Cinemas, Fior di Vita, OK Home, CMYK,